Din hija Range Rover Sport, karozza li hija renomata għall-offroad. Mallum il-Range Rover Sport saru lussużi kif ukoll sportivi. Infatti għalija din hija karozza li ngħidilha karozza sportiva, imma għandha biżejjed spazju u teknoloġija ġo fiha biex tkun ukoll family car. Din hija l-verżjoni sport u mill-ewwel mid-dera tagħha għandha dera vera cool u aggressiva u teknoloġija li għandha ġo fiha hija inkredibbli. Mill-ewwel meta titolha tara tliet screens differenti. Id-differenza bejniethom huwa da. Il-screen tan-nofs ta' fuq jintuża biex tikkontrolli iktar affarijiet bħal media, radio, television għax għandek digital television u l-affarijiet kollha li għandhom x'jaqsmu mal-media. Il-screen ta' taħtu jintuża għal climate control iktar ukoll biex iddur is-settings ġenerali tal-karozza. Interessanti li l-climate control ta' dil-karozza ta' qudiem u ta' wara huma totalment separati, għandek passiġġiera kif ukoll driver li jkunu separati ukoll, ukoll apparti mill-heated seats li issa aħna drajna f'kafna karozzi għandhom cooling seats. Għawek wara l-steering wheel għandek l-screen ta' xufir. Ovvjament għandu l-affarijiet tradizjonali pal speedometer kif ukoll ref counter li huma totalment customizable. Imma mbagħad għandek il-GPS, jiġifieri hekk waqt li qed issuq biex tara fejn insejjer m'hemm bżonn l-għajnejk titfaħħhom fin-nofs tal-karozza kemm tbaxxi għajnejk fuq l-iscreen u tista' tara fejn insejjer f'temp ta' sekondi. Meta nitkellmu fuq is-sound, is-sistema li għandha din il-karozza hija inkredibbli, qed jużaw speakers ta' Meridian. Imma meta nitkellmu mbagħad kwalità ta' sound, għandek subwoofer, għandek ħafna speakers madwarek u għandek is-software ta' Dolby Digital kif ukoll ta' DTS, jiġifieri għandek full surround fil-karozza. Daħlu feature ukoll li vera ħatajn fit-traffiku. Il-Range Rover daħlu sistema ta' message just seats, jiġifieri għandek xi ħames options differenti li tista' tagħżel jew lumber, jew shoulder, jew all back, li waqt li qed issuq tista' tieħu message u tibqa' kalm u rilassat. Ukoll spiċċa żmien li toqgħod tinkwieta jekk sakkart il-karozza warajk. Darba għandek iċ-ċavetta fuqek u titlaqlem il-karozza tissakkar waħedha. Għal dawk in-nies li jħobbu l-water sports hemm din il-brazzoletta li tiġi mal-karozza u biha tista' tiftaħ il-karozza kemm tmiss il-brazzoletta mal-logo tar-Range Rover. U jekk qed tabbi xi affarijiet minn wara u ma tqal tista' tbaxxi l-oli tal-karozza hekk tista' tabbihom faċilment. It-tifel! Ej, nkellimu nġbor it-tifel għax irid neħdu l-futbol u qegħdin vera tard. Tippanikjax, ikkalma, kalma. Naf li għandi Range Rover, issa mmorru għalih bih, nittestjaħ waqt li qegħdin. Għandek il-fej fejnu. Mela jiena wkoll darba daħalt id-direzzjonijiet fuq il-center console, darba nibda nsuq xi ħaġa li oġbitni wkoll dan il-screen li semmej tabel fejn għandi ref counter speedometer huwa customizable, ġifieri jien nista' nagħmel full GPS map jekk m'iniex daqshekk interessat eżempju fi speedometer jew ref counter jew kellha nista' nħallija kif qiegħda bħalissa qed nara t-tlieta li huma. Naħseb hawnhija tara qed nara naħseb qed nara. Alright Darren. Issa, mela jekk trid hemm wara sakemm naslu. Għandek l-screen. Għandek USB miegħek biex tara xi film? Jien intaħseb li miegħi nqgħod inġorr pendrive bil-films miegħi. Ara li ħa nistaqsik biex tagħtini naqal 4G hotspot għax għandi bżonn ftit internet fuq il-mobile. Wkoll kif saru tfal tal-lum. Ara ġorx films ma ħanix għalek il-4G. Hekk mhix hawn tista' taqbad mal-karozza. Komdu Darren? Ija. Isma għandek klatx? Ma għandi ftit touch, ngħid il-verità. Mela ħanajlek, insolvilek f'sekonda xi Range Rover. Dil-karozza daħlu wkoll fridge żgħir u ħantik ilma kiesa. Grazzi. Ara. Isma jien għandi bżonn niċċarġa dan tal-smartphone. Tista' tqabadu li flok tiegħek jekk jogħġbok. M'hemm bżonn naqla tiegħi. Hemm wara ħassib il-USB tista' tiċċarġja minn hemm direttament minn hemm wara. Plagja u ċarġja mhux problema.
Isma għandi bżon tan-nente daw switch ukoll, imma tal-ħajt għandi biss il-plug. M'għandekx problema, għax ġo Range Rover għassi plugga wkoll ngħidlek. Bej is-sit isfel taħt il-USB. Kemm plug jaħu ċarġa normali jekk se qed tiċċarġa ħidda. Hawnhekk jien tajjen. Hawnhekk mela żomm, żomm ħa nipparkja fuq gost. Grazzi. Ara l-karozzi. Peress li jett najxu f'dinja kollox connected, Land Rover ħarġu app ukoll li jisima In Control. Din l-app inti tista' tikkonnektja mal-karozza u mil-karozza tista' tara l-kontext, il-mużika u l-affarijiet kollha li tradizzjonalment tagħmel mil-mobile tista' tagħmilhom mill-iskrin tal-karozza. Ukoll jeżistu third party apps palissa hemm eżempju Spotify kif ukoll Tile u ovvjament hemm oħrajn u dejjem qed joħorġu l-ġodda. U grazzi għall-In Control Connect app, inti tista' tkun konnektjat mal-karozza minn fejn trid u tista' tara ħafna affarijiet. Eżempju, tista' tara kemm fadallek fjuwil u kemm il-kilometri tista' tagħmel b'dak il-fjuwil. U din hija perfetta s-sajf tista' remotely tixħal il-magna u tixħal l-air conditioning u tissettja t-temperatura għal inti ssib il-karozza friska. U grazzi għall-GPS tkun taf live fejn qiegħda l-karozza u direzzjoni minn fejn qiegħed biex tasal ħdej il-karozza. U grazzi għal In Control Protect and Secure Tracker, inti tkun taf il-karozza fejn il-ħin kollu. U għandek l-SOS button. L-SOS button qiegħda hemm għal jista' jkun tiġrilek xi ħaġa, darba tafas l-SOS, ovvjament hu ħajċempel lill-emerġenza biex ovvjament jiġu fej ġara l-każ u jagħtuk l-għajnuna li għandek bżonn. U fl-aħħar biex vera tajt għandek kull tip ta' kumdità f'din il-karozza, Range Rover daħlu gadget ieħor taħt il-mera, fejn għandek tliet buttuni li bihom tista' tiftaħ sa tliet garaġijiet jew inkella kanċell.